daw l-emendi u ma emendi li jamlu oġġetti mit-tfal li l-interess ta' tfal li jitwildu minn din wara mumiex qed jiġu konsidrati assolutament. F'din l-emenda qed naraw kunċetti introdotti għall-ewwel darba f'pajjiżna li qatt ma kienu. U ħadd il-poplu mhuwiex jifhem anke m'hemmx żmien ta' diskussjoni x'ifissru. L-ewwel darba li qegħdin nintroduċu single mother by choice. Mela fejn qabel dawk in-nisa li jkollhom tarbija u li m'għandhomx il-missier illum huma każijiet li l-gvern jgħinhom, issa f'daqqa waħda bħala kunċett qed ngħidu li hi xi ħaġa tajba u sana li inti tippromovija. Hemm ukoll unknown father by choice li hija ta' twerwir anke tgħidha. Mela issa flok qed nirresponsabilizzaw il-missier jieħdu ħsieb li jindukraw lilulidhom qegħdin ngħidu le ta' bażla altruista wkoll biex iktar ningannaw inti tagħti l-isperma u għaddiju l-paternità u r-responsabilità tiegħek lejn dak it-tifel u dik it-tifla hekk qed tgħid il-liġi. Hemm punt ieħor pereżempju introdott li ħadd mhu qed jifhmu bl-Ingliż jgħidulu post humus conception, jiġifieri jiena nagħti l-bajda jew l-isperma tiegħi immut imma xi ffirmajt il-kuntratt tad-donazzjoni ħajtwildu tfal li missierhom diġà huwa mejjet jew omhom diġà hija mejta. Dawn huma kontradizzjoni sħiħa meta inti qed titkellem dwar id-drittijiet ta' tfal, jiena nistaqsi lill-Ministru hekk għandux il-gaċċ imur fuq it-tfal u jgħidilhom inti tixtieq ma tkunx taf min jommok u min missierek, inti tixtieq li missierek meta inti ġejt konċeput kien diġà mejjet. Hekk vera, illa li x'aħna qegħdin nbijaw għall-nies bħala ugwaljanza, mentri fil-verità l-iktar vulnerabbli tfal li ħajtwildu minn hemm mhu ħadd mhu qed jagħti każ id-drittijiet tagħhom. Punt ieħor li huwa kruċjali huwa l-ifriżar tal-embrjuni u kif nitkellmu dwar l-embrjun. F'daqqa waħda l-lingwaġġ jinbidel, ma issa nitkellmu dwar ħajja umana b'mod differenti. Jiena nagħti nifriża affarijiet, mhux oġġetti. Mbagħad nipprova nbieħa li dawk l-ifriżati li ma nużawx hawn Malta ħajużawhom barra minn Malta. Fej kull min jaf u jfittex fir-riċerka jaf li fej kull freezing facility li hemm barra minn Malta ma jleħqux ma' surplus u jiddifrostjaw, jarmu u jiddonejtjaw l-embryo sar-riċerka. Ġifieri qed nippruvaw nitqu bin-nies, laqas diskussjoni serja ma' hemm.